Kien it-3 ta' Ottubru fis-sijad bikrin ta' filgħodu il-Wildlife Park fl-Imtaħleb ħa n-nar u hemmhekk mietu madwar 15-il tip ta' annimal eżotiku. Xahar wara, kif tistgħu taraw warajja, ix-xogħol beda ġmielu u llum kellna l-opportunità li nitkellmu ma' Christopher Borch. Bricks, Stein, Siment, ġbiki u gandotti huma dawn l-ewwel affarijiet li tinnota kif tidħol fil-Wildlife Park fl-Imtaħleb, frott ta' xogħol strutturali li qed isir biex dan il-park jerġa' jieħu l-ħajja li kellu sa xahar ilu. Fi kliem Christopher Borch dan seta' jkun possibbli biss bil-volontà u r-rieda tal-pubbliku li ddeskrivih bħala poplu ta' qalb kbira. Kien hemm ħafna emozzjonijiet, sibna ħafna għajnuna minn ċertu nies li ma stajnejniex minn għandhom u kien hemm momenti ta' ferħ. Għax meta tiftakar mhix bdejt u meta tibda tara l-lub kbira tal-poplu Malti, ngħidlek il-verità stess kont sorpriża kbira. Kienet sorpriża lija. Borch tqarma news li kollox jindika li l-park se jkun qed jerġa' jiftaħ fi żmien qasir biex jerġa' jkun ta' attrazzjoni unika ta' dan it-tip f'pajjiżna. Fid-dawl li l-park qed jinbena daqs li kieku għall-ewwel darba, dan issa se jkollu attrazzjonijiet ġodda u annimali eżotiċi li qabel ma kienx hemm. Nixtieq ngħid minn hawnhekk għandna leopards, wieħed minnhom twieled il-ġimgħa l-oħra, tawwilna bħala donation ukoll. Għandna annimali oħra li sa ħanħalluhom sorpriża, dawk ikunu annimali li se jkunu hawnhekk għal-ġranet li ħankunu miftuħin għal-bidu għal-pubbliku. B'mod esklusiv lil One News, Borch urina l-faċċata ġdida li se jkun qed ikollu il-wildlife. B'ġest simboliku u li jnissel emozzjoni qawwija fi Chris, b'mod speċjali meta jiftakar f'dak li kien ġara, kien il-fatt li l-mara tiegħu feluq ix-xahar mit-traġedja xiret 15-il ximgħa, numru li jissimbolizza n-numru ta' annimali li mietu. Iżda Borch kellu appell finali għall-poplu Malti. Nappella l-poplu jekk jista' jibqa' juri rieda tajba kif qed juri ma jaqafx. Hija xi ħaġa li għandna bżonna bħalissa. Jiena wieħed li l-għajnuna kollha li qegħdin nirċievu bħalissa jinsa rodda lura lil nies li jkunu fil-bżonn fis-snin li ġejjin.